Naqrek. Mela. L-ewwel premju huwa għall-aħjar recording. Eżattament. Trofew għal-kanzunetta bl-aħjar recording. Għal-premju kellna ġurija teknika parti Daniel Xkempri, parti mit-tim tal-audio ta' Rockstar North Edinburgh u post-producer ta' audio tal-films u log digitali. U Renato Fella, audio producer ma' One. Intant, il-kanzunetta bl-aħjar recording i Rutina tal-lina ta' Xarulu. Ir-rekordjata fi studios Jukebox Recording House. Tajjeb ferm? U għek jitilaw maħna, proset. Grazzi. Auguri. Proset. U issa mmorru għall-aħjar interpretazzjoni. Kena ħafna. Trofew kantant, kantanta jew grupp għall-aħjar interpretazzjoni. U l-kantanta hija Monika Said bil-kanzunetta Ritratt. Ritratt. Najtu maħna, proset, u għawek tinaqat maħna. Proset. U issa għanna premju għall-aktar kanzunetta oriġinali. U l-kanzunetta rebbieħa hija Narak kuntent. Awtur Otelsi Camilleri, kompożitur Otelsi u tkanta wkoll Otelsi Camilleri. Min wara backstage ukoll. Il-koll qed jilqgħu l-Otelsi biex tingħaqad magħna. Proset Otelsi. Proset. U issa ser immorru għall-aħjar kantawtur. Mela. L-aħjar kantawtur. Ryan Grek. Kanzunetta Min Jaf. Proset, Ryan. Auguri. Proset. Proset Ryan Grek. Mela, issa ser naddu għal tielet, it-tieni u l-ewwel post. U nilqgħu fuq il-palk lil Manuel Mifsud u lil Tony Attart, direttur tal-istrateġija fiħdan il-Kunsill Malti għall-Arti sabiex iħabbru il-kanzunetti li ġew fit-tielet, tieni u l-ewwel post. Sinjuri, naqgħod magħna Tony Attart mill-Kunsill Malti għall-Arti, jingħaqad ukoll magħna l-Professur Manuel Mifsud. Proset tassew. Cliff, tibda fit-tielet post. Mela le. Għaddu. Mela fit-tielet post, Ġitħallat Tal-Poplu 2017. L-awtur Xarulu, kompożitur Xarulu, kanzunetta Rutina tal-lina. Proset Il-kantant Xarulu. U Xarulu għawek jerġgħu jingħaqdu magħna Hawn huma. fuq il-palk. Proset. U t-tini post ħanħalli ħalik. Lija. Naraw minn ġie fit-tini post. Ġitħallat Tal-Poplu 2017.
Mela. L-awtur L-GCANJA Bejlis, kompożitur Dario Bezzina, kanzunetta 13 Stella Stretta. Kantant u grupp Dario u Grezja Bezzina. Proset Dario Grezja. Għattini post fl-Anja tal-Poplu 2017. Awguri. Proset. U issa, sinjuri, wasalna għall-ewwel post il-kanzunetta Anja tal-Poplu 2017. Awtur Paul Ellul, kompożitur Pamela Bezzina, kanzunetta Meta r-Ramel Jitħallat Mas-Silġ, kanta Jessica Magro. Dawn huma r-rebbieħa għall-ewwel Jessica post. Magro. Meta r-Ramel Jitħallat Mas-Silġ. Awguri, Jessica. Proset. U ekku, naraw Il-fer, sabiħ. l-emozjoni. Proset. Proset. Proset tassew. Tista' tmur għat-trofew. Sinjur, nerġgħu nagħtu ġabċipa għall-Anja tal-Poplu 2017. Għawni Pamela, għawnek. Tinħat mana Pamela u koll awguri. Proset, fer. Mela Mela. aħna nistiednu Ekku. it-tiska rebbieħa terġa' tinterpreta din it-tiska mill-isbaħ. Aħna minna ħatana nixtuq nirringrazzjawkom tal-li kontu hawnhekk magħna l-lejla u nawguralkom il-kumplament tal-lejl it-tajjeb. Nselmu lilkom ukoll telespettaturi u xek. Kif ukoll is-semmija ta' Radio Malta 2. Grazzi u awguri lilkom ukoll li segwejtuna. Din hija l-Anja tal-Poplu 2017. Jiena Ejkien? U jiena sera li Nselmulkom. nirringrazzjawkom. Mill-lejl it-tajjeb. Jaslu l-kaxxi mija bil-kutri, fil-loli skirati f'kartun, ikel f'ħasna li servi bizġima, il-makisa flok termos nisum. Fuq ir-ramel tissilet battalja, fuq is-silġ tfal jimxu ħafin, fejn l-irjus jinklew balalja ħarqu, fejn il-qlub bidmuħ jiexu imresħin. Meta r-ramel jitħallat mas-silġ, ikun hemm qatt summana mitluqa tistana mill-armi.